Kif bdiet tissemma l-ħatra ta' Nadine Lija fil-bankijiet tal-ġudikatura, għadd ta' avukati qed jesprimu rabja u frustrazzjoni għas-sitwazzjoni fil-qorti, sitwazzjoni li qed isejħula bħala inaċċettabbli tal-mistħija u saħansitra li taf twassal għal ksur ta' dritt ta' smigħ xieraq. Dan għaluh numru ta' avukati li tkellmu ma' Net News taħt il-kundizzjoni li jisimhom ma jixxandarx. Fir-rabja ta' dawn l-avukati qed tibqa' tidwiċċ ċanfira serja li qalet Lija mingħand l-imħallef Michael Mallija lura fl-2010 meta sejjaħ l-aġir tagħha bħala tal-mistħija u li jagħmel qajb għall professjoni legali. Aġir li l-imħallef qal li qatt ma kien ra bħalu f'20 sena fil-qorti. ċanfira serjissima li rari ħafna tisma' bħali fil-qrati. Avukati issa qegħdin ukoll jirreferu għal att ta' materji oħra li jinvolvu l-istess familja Lija, din id-darba lil Pawlu Lija, missier ir-raġel ta' Nadine Lija li hu l-avukat tal-Partit Laburista u l-avukat ta' Joseph Muscat. Numru ta' avukati qed jikkontestaw il-fatt li Pawlu Lija huwa membru tal-Kummissjoni għall-Ġustizzja responsabbli għad-dixxiplina tal-Maġistratura u billi proċeduri bħal dawn huma sigreti, imħallef jew maġistrat ma jkunx jaf hekk hux se jidher quddiem Pawlu Lija bħala membru tal-Kummissjoni. Sitwazzjoni li tpoġġi lill-parti l-oħra f'pożizzjoni inġusta. Buħud jgħidu li tikkostitwixxi ksur ta' dritt ta' smigħ xieraq. Uħud qed jgħidu li l-persuna nominata mill-Prim Ministru fuq il-Kummissjoni m'għandix tkun avukat li jipprattika fil-qrati kuljum. Fatt li jiżvantaġġa kemm lilu fil-konfront ta' sħabu kif ukoll ipoġġi membri tal-ġudikatura f'pożizzjoni skomda u possibilment fi ksur ta' drittijiet tal-partijiet l-oħra għal smigħ xieraq, f'każi fejn Pawlu Lija hu wieħed mill-avukati. Fil-waqt li kien mistenni li l-ħatra ta' Nadine Lija toħloq kontroversja sħiħa, mhux biss minħabba relazzjoni ma' Pawlu Lija imma anke wara ċanfira serja mill-qorti, fil-kuruturi tal-qrati qed iduru xnijat li xi avukati qed jikkunsidraw li jiftu kawża kostituzzjonali biex jisfidaw din il-ħatra fuq bażi ta' ksur ta' dritt tal-smigħ xieraq.